bħalissa għandna f'Malta 6 reġjuni, ir-reġjuni twaffqu propju 10 snin ilu, però issa maż-żmien ir-reġjuni bdew jieħdu ċertu importanza aktar strateġika. Fosthom iktar għarfien u parteċipazzjoni fil-kultura tal-lokalitajiet tagħna. Il-lokalità fir-reġjun tan-Nofsinhar għandhom sena mimlija avvenimenti kulturali ippreparati. Rappreżentanti mir-reġjun tan-Nofsinhar jgħidulna aktar dwar dan. Matul is-snin li għaddew u iktar lejl dawn l-aħħar xhur, ħdimna flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti, mad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali u mal-Assoċjazzjoni Kunsilli Lokali u għamilna xogħol flimkien mal-12 lokalità u 12 kunsill lokali fir-reġjun tagħna biex żviluppajna strateġija kulturali għar-reġjun għal dawn il-5 snin. Issa ħajibda jsir ir-reġjun kulturali, mhux ħanibqgħu nisimgħu aktar bil-belt kulturali, u ħajkun mod kif din l-istrateġija għar-reġjun ħadd tkun attwata fir-realtà. Permezz tar-reġjun kulturali matul din is-sena ħajsiru attivitajiet fit-12 lokalità bbażati fuq din l-istrateġija li ġiet ippubblikata. L-għajta tagħna din is-sena ħad tkun parteċipazzjoni komunitarja u anke inklużjoni soċjali, ġifieri kemm jista' jkun din l-attivitajiet li qed norganizzaw ħajkun hemm l-għajta tal-pubbliku u s-sem tal-pubbliku ħajkun importanti ħafna fihom u ħankunu qed ninvolvu ħafna l-parteċipazzjoni komunitarja u anke l-inklużjoni soċjali fl-attivitajiet li ħankunu qed norganizzaw. Dawn l-aħħar xarejn il-Kunsill Reġjonali tan-Nofsinhar kien qed jaħdem mal-kunsilli lokali, ma' NGOs u anki ma' nies oħrajn sabiex itella programm varjat li jirrifletti l-kultura. Il-kultura mhijiex biss l-arti u l-mużika li aħna mdorrijin biha, imma hija t-tradizzjonijiet li aħna għandna, il-history ta' Malta u ħafna aktar affarijiet dawk li għamluna Maltin. Sar nkunu qed niffukaw ukoll fuq tradizzjonijiet Maltin. Pereżempju, f'Ħalaxaq mingħajr ma nkun qed niżvela ħafna, sa nkunu qed nittrattaw il-karnival spontanju. F'Birżebbuġa pereżempju, sa nerġgħu nġibu lura t-tiġrijiet tal-baħar li kienu jsiru fl-antik. F'Ħalluqa pereżempju, ħanużaw spazji miftuħa u niskopru Ħalluqa kif inhu, Żejtun, l-istorja. Fil-Ħamrun ħammorru lura lejn l-Qadiż San George Preka u ħafna aktar għax il-programm varjat. L-informazzjoni kollha tagħna sa tkun fuq is-sit tagħna.